L-Arċidjoċesi ta' Malta rreġistrat tnaqqis ta' kważi €1,500,000 fis-surplus tagħha. Meta ġie ppreżentat ir-rapport finanzjarju għall-2017 sar magħruf li matul is-sena l-oħra is-surplus kien ta' ftit anqas minn €400,000. Dan għal kontrarju tas-sena ta' qabel, meta l-Arċidjoċesi ta' Malta rreġistrat surplus ta' €1,800,000. Fl-istess rapport finanzjarju sar magħruf li l-Kurja tal-Arċisqof li tagħmel parti mill-Arċidjoċesi iżda b'rapport awditjat separat irreġistrat surplus ta' ftit aktar minn €800,000. Is-Sur Michael Paċeros, segretarju amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta, spjega kif dan it-tnaqqis konsiderevoli fis-surplus ġie wara li żdiedet in-nefqa fosthom minħabba żidiet fil-pagi ta' professjonisti fid-djar u skejjel tal-Knisja. Spjega li kien hemm dħul qawwi mill-kirjiet xnusu qbiela fuq proprjetajiet li għandha l-Knisja. Fil-fatt id-dħul mill-proprjetà żdied b'35% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Hawnhekk Paċeros ċenna li l-Knisja ma tixtrix proprjetajiet iżda tiksibhom mill-wirt u dawk il-proprjetajiet li ma jintużawx għall missjoni soċjali tal-Knisja jinkrow fejn il-Knisja qed tiddaħħal flus tajba. Mir-rapport finanzjarju tal-Knisja sar magħruf ukoll li permezz ta' ftehim mal-Gvern, il-Knisja tiddaħħal ftit iżjed minn €9 miljun, żieda ta' €1,130,000 fuq is-sena ta' qabel. In-nefqa fl-Arċidjoċesi ta' Malta żdiedet ukoll fosthom fir-restawru u l-konservazzjoni fuq il-proprjetà u l-opri tal-arti li għandha l-Knisja. L-ispejjeż operattivi żdiedu wkoll fost l-oħrajn intefqu €900,000 fuq affarijiet marbuta mal-liturġija bħal osti u mbejjed li jintużaw waqt il-quddies. Il-quddies iżda ġabet ukoll dħul hekk kif kien hemm żieda ta' kważi €900,000 fil-ġbir u donazzjonijiet. Sa dan it-tant il-Knisja Maltija rreġistrat telf mhux irrealizzat fuq l-iskambju minħabba id-djufija tad-dollaru Amerikan kontra l-ewro.